Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar li Malta mistennija toħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv qabel mistenni għax spjega li l-finanzi pubbliċi juru titjib sinifikanti. Il-Ministru Caruana qal dan f'konferenza tal-aħbarijiet li matul laqgħa mdaħħal ċifri pubblikati mill-NSO dwar il-qagħda finanzjarja tal-Gvern li fissira bħala sostenibbli u spjega li d-deficit reġistrat is-sena l-oħra kien ta' 3.7% tal-prodott domestiku gross, jiġifieri 0.8 punti perċentwali aħjar mid-tbassir oriġinali. U wera ruħu fiduċjuż li d-deficit din is-sena sa jonqos għal 3.3% u stqar li kollox qed jindika li s-sena d-dieħla Malta tkun taħt 3%. Il-Ministru Caruana xejjen rapporti li dħul tal-Gvern qed ibati, tant li tenna li Malta se toħroġ mill-proċedura tad-deficit eċċessiv qabel mistenni, bla ma jintefa' pis fuq il-poplu. Kull figuri li ġew pubblikati llum jikkonfermaw il-finanzi tal-pajjiż huma b'saħħithom aktar minn qatt qabel, propju għaliex il-miri li kellna stabiliti u li għamilna s-sena l-oħra mhux tal-li biss intlaħqu tal-li morna lil minnhom, xi ħaġa wkoll li ħanarawha tirrepeti ruħha din is-sena. Għaldaqstant dan għandu jwassal sabiex il-poplu Malti Għawxi jkollu s-serħan tal-moħħ li l-finanzi ta' dan il-pajjiż qegħdin jitjiebu mingħajr ħtieġa li ndaħlu jew nżidu ebda forma ta' taxxa. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li l-pis tad-dejn pubbliku fl-2024 kien ta' 47.4%. Il-Ministru Caruana spjega li dan hu 7.9 punti perċentwali aħjar meta mqabbel ma' tbassir ta' 55.3% u qal li d-dejn tal-pajjiż hu taħt kontroll u li l-Gvern qed jibża l-ekonomija tal-pajjiż li mhux jipperikola s-sostenibilità tal-finanzi tal-pajjiż u li qed jimxi mar-regoli kif maqbula bejn il-Ministri tal-Finanzi tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. U nnota li minkejja xokkijiet esterni id-dejn tal-pajjiż nieżel intqal li hu madwar 30 punt perċentwali anqas minn dak tal-medja Ewropea. Il-Ministru Caruana qal ukoll li ċ-ċifri tal-NSO juru l-ħtieġa li baqal il-Gvern ikompli bil-politika fiskali tiegħu li qal sa tkompli tissarraf aktar tkabbir ekonomiku għall-pajjiż.